Mijiet ta' persuni żammew l-appuntament ta' kull sena kif priġunieri residenti fil-faċilità korrettiva ta' Kordin ħemmew il-qaq tal-appost li tant magħrufa mal-Maltin. Fil-fatt, Net News żar il-gabbana fuq barra tal-ħabs Fraħan ġdid fejn jinbijaw il-qaq tal-appostli fost l-ewwiet oħra fejn kien hemm serbu twil ta' nies jistennew biex jixtru. Uffiċjal fil-faċilità korrettiva ta' Kordin Melissa Mikallef spjegatilna kif ta' kull sena bosta Maltin ikun qed jistennew biħġarhom dak li l-50 fis-sezzjoni tal-irġiel ikunu ħmew. Ikollna kemm l-uffiċjali u kemm in-nies tal-ħabs jaħdmu flimkien lejl u nhar għaddejjin jaħdmu l-ħobs u kif ukoll jagħmlu l-ħelu. Proċess twil, nagħmlu dal-ġimgħat li nkunu miftuħin din kollu għaddejjin lejl u nhar kif għedlek biex imbagħad finalment jasal ġewwa wara l-prodott. Mikallef spjegatilna kemm dan jeħtieġ xogħol ma jaqta' xejn mill-priġuniera. Hija xi ħaġa sabiħa ħafna, jieħdu pjaċir bid-domanda li hawn l-affarijiet tagħhom, kulħadd jgħidna kemm għandkom ħelu tajjeb, ikel tajjeb, jgħidulhom proset, ġifieri aħna nitlu ngħidulhom dik il-feedback li kellna minn għandhom, ġifieri xi ħaġa sabiħa ħafna. Din is-sena kienet waħda speċjali kif dawk fis-sezzjoni tan-nisa għażlu li jħitu soft toys għal bejħ bħala rigali. U issa hemm mistennija għal tmiem din is-sena hekk kif il-50 mistennija li jsajru ikel tradizzjonali tal-miliet. Qed naħsbu biex għal żmien il-miliet peress li hawn domanda kbira nerġgħu nibdew niftħu il-gabbana u nbieħu affarijiet tradizzjonali tal-miliet imbagħad. Barra l-qaq tal-appost li wieħed isib għal-bejħ fi golli pasti u pudini fost l-oħrajn. Bil-ħinijiet tal-ftuħ huma mit-8 ta' filgħodu sal-5 ta' wara nofsinhar u se jibqgħu miftuħin sa' Sibt il-Għid.